Mhux bil-kliem iżda bil-fatti, Malta għandha istituzzjonijiet b'saħħithom li qed jaħdmu bla ma jħarsu lejn wiċċ. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela fuq il-programm Extra ippreżentat mill-ġurnalist Xavier Balzan fejn saħaq kif l-armonija li hemm bejn l-istituzzjonijiet u entitajiet indipendenti qed tħalli il-frott f'pajjiżna. Il-Prim Ministru refera riformi storiċi u bżonjużi li seħħew fl-aħħar xhur, fosthom it-tisħiħ fil-ġudikatura, fil-korp tal-pulizija, fit-taqsima tar-reati ekonomiċi u anke l-FIAU. Mhux biss nitkellmu ma bil-fatti li llum għandna istituzzjonijiet li qed jaħdmu aqwa milli qatt ħadmu f'dawn l-aħħar 20-30 sena. U iva kburi li llum nista' b'wiċċi minn quddiem nitkellem mal-poplu u ngħidlu iva dan hu l-aqwa mument li qatt kienu qegħdin jaħdmu fih l-istituzzjonijiet. Dwar is-sitwazzjoni tal-imxija f'pajjiżna Dr. Abela għalli bħalissa għaddejjin diskussjonijiet dwar ser jiġri wara 11 ta' April. Fit-12 ta' April il-pjan għat-tnaqqis tar-restrizzjonijiet se jimxi b'mod gradwali u skont ma jiggwidawna x-xjentisti ta' dan il-pajjiż. Bħalissa għaddejjin f'diskussjonijiet sabiex niżguraw illi ikun hemm iva tnaqqis tar-restrizzjonijiet bi priorità fuq l-edukazzjoni kif spjegat il-professur Charmaine Gawci fost oħrajn. Il-Prim Ministru semma riżultati ferm pożittivi li qed iħalli l-programm ta' tilqim f'pajjiżna. Malta tinsab l-ewwel fid-dinja bħala l-aktar pajjiż li qed ilaqam nies ras għal ras. Dwar l-oppożizzjoni nazzjonalista, Dr. Abela għalli f'pandemija li kien moħħa biex tmur għal-elezzjoni, xi ħaġa li tikkuntrasta bil-kbir mal-ħidma ta' Gvern Laburista li priorità għalih dejjem kienet l-għajnuna lill-poplu Malti u Għawċi. Ta' xi ħadd illi huwa mmexxi mill-populiżmu, illi jara r-riħ fejn qed jonfoħ u d-deċiżjonijiet tiegħu jara joħodhom abbażi tal-fejn qed jonfoħ ir-riħ. U min id-deċiżjonijiet tiegħu joħodhom abbażi tal-prinċipji. Il-Prim Ministru saħaq li eventwalment in-nies se jaraw minn ġab il-bidliet fil-pajjiż, fosthom dawk fl-eqel ta' pandemija bħal riforma fil-kirjiet u d-diskussjoni fuq l-emendi fil-liġi tad-divorzju. Il-Prim Ministru kien ċar ukoll meta mistoqsi dwar il-proġett tal-elettrogas. Ejja ma nattakkawx proġetti li qed jagħmlu differenza kbira fil-ħajja tan-nies. Proġett tal-elettrogas ifisser kwalità ta' arja aħjar u iva kwalità allura ta' ħajja aħjar, ifisser ukoll kontijiet tad-dawl li huma orħos għall-poplu tagħna. Jekk hemm xi ħadd li naqas dwar dak il-proġett jew dwar kwalunkwe proġett ieħor iħallas dak ix-xi ħadd u għalhekk għandna istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-għajnuna kontinwa li dan il-Gvern qed jagħti lin-negozji biex dawn anke fi żminijiet diffiċli ma jġorrux il-pis waħedhom. Tikkumplimenta din l-għajnuna hemm dik li qed tingħata lil ħaddiema u lill-familji. Finalment, il-Prim Ministru saħaq li dan kollu qed isir bilan li jibqgħu jsiru bidliet pożittivi fil-ħajja tal-poplu Malti u Għawċi.